Il-vittma Nicolette Girxi ta' 48 sena inqatlet b'daqqiet ta' sikkina. L-assistent kummissarju Keith Arnor, responsabbli mid-Dipartiment tar-Reati Maġġuri, qal li l-vittma instab li kellha feriti fin-naħa ta' fuq ta' ġisimha. Fejn il-kataf rida li kien hemm żewġ skieken li possibilment intużaw fil-qtil qed ngħidu possibilment minħabba li huma kompatibbli mat-tipi ta' feriti li għandha jidher li għandu l-kataf. Konferenza tal-aħbarijiet li għalija kien hemm preżenti wkoll id-Deputat Kummissarju Kenneth Haber, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa qal li l-vittma u l-allegat aggressur Edward William Johnston fil-passat kellhom relazzjoni. Spjega li fix-xhur li għaddew Nicolette Girxi għamlet rapporti mal-Pulizija minħabba fastidju mill-aggressur. F'April u Mejju li għadda hija għamlet rapport ta' fastidju u insulti permezz ta' emails u messaġġi. F'Lulju li għadda hija rrappurtat lill-allegat aggressur talli xerret ritratti u posts mal-affamanti fuq il-medja soċjali. Il-Kummissarju tal-Pulizija qal li l-vittma kienet irrifjutat li tpoġġi għal risk assessment mal-appoġġ u rrifjutat is-servizzi min-naħa tal-Victim Support Unit tal-Pulizija minħabba li ma ħassitx li kienet f'riskju. Mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija kien ġie konfermat li l-allegat aggressur kien jinsab l-Irlanda. Il-vittma kienet irrifjutat li tagħmel risk assessment, però minkejja dan il-Pulizija, il-Victim Support Unit tal-Pulizija kienu xorta waħda ikkuntattjawha biex jaraw ridiċ xi forma ta' support. Iżda din ukoll kienet irrifjutat is-servizz mingħata tal-Victim Support Unit. Il-Victim Support Unit dal-ħin jgħat f'kuntatt mal-familjari tal-vittma. Madan kollu l-aħħar kuntatt mal-Pulizija sar nhar il-ħamis li għadda fid-9 ta' filgħaxija. Permezz ta' email hija informat lil Pulizija li Johnston seta' kien qiegħed Malta e kif kien qed jidher fuq online app partikolari. Il-Kummissarju qal li l-Pulizija kienet għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet fuq dan. Il-Kummissarju tal-Pulizija qal li l-operazzjoni f'San Ġiljan ħadet madwar 3 sigħat li matulhom l-allegat aggressur Johnston baqa' jirrifjuta l-ordnijiet tal-Pulizija li jneħħi l-arma minn idu. Intqal li r-raġel ingħata l-assistenza medika mit-tim mediku li kien fuq il-post u ttieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Mistoqsi minn TVM News jekk il-bodycam tal-Pulizija qabdiġ dak li seħħ f'San Ġiljan, il-Kummissarju qal li kienu attivati u li huma parti mill-inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Filip Galja Farrugia. L-Assistent Kummissarju Arno qal li s'issa għadu ma ġiex stabilit f'liema parti ta' ġismu intlaqat Johnston minħabba li fil-ħin tal-konferenza kien għadu ma sarx l-eżami tal-katavru qabel issir l-awtopsja. Żied li l-ewwel indikazzjonijiet tal-paramediċi li tawħ l-ewwel għajnuna jidher li huwa ntlaqat minn 3 tieri. Il-Kummissarju qal li mill-investigazzjonijiet preliminari tal-Pulizija jirriżulta li l-arma li l-aggressur ipponta lejn il-Pulizija kienet replika ta' arma tan-nar. Brabta mal-każ skatta proċess ta' investigazzjoni interna mill-Firearms Review Panel dwar l-użu tal-armi tan-nar mill-Pulizija. Il-Kummissarju tal-Pulizija qal li dawn mhux ċirkostanzi faċli u ringrazzja lill pulizija kollha involuti f'dan il-każ u lil dawk li qed jinvestigawh. Qal li se jiġu offruti servizzi minn nies professjonisti lil membri tal-korp involuti f'dan il-każ traumatiku.